Ippubblikat rapport pożittiv ieħor dwar l-ekonomija ta' Malta. Wara Standard & Poor's u l-Kummissjoni Ewropea, nhar il-ġimgħa kienet l-aġenzija ta' klassifikazzjoni tal-kreditu Fitch Ratings li tkellmet b'mod pożittiv dwar l-ekonomija ta' Malta. L-aġenzija Fitch ikklassifikat lil Malta fil-kategorija A u tat ħarsa stabbli. Ir-rapport Fitch jgħid l-ekonomija Maltija qiegħda fit-triq li tirkupra. Jingħad ukoll li fl-2013 l-ekonomija kibret bi 2.4%, aħjar mill-2012 u aktar mit-tkabbir fiż-żona euro. Fil-fatt Fitch tajt kif iż-żona euro esperjenzat tnaqqis ta' 0.4%. Fitch qiegħda tistenna li din is-sena Malta tesperjenza tkabbir ekonomiku akbar minn tas-sena li għaddiet. Dwar il-qasam tax-xogħol Fitch tajt ir-rata ta' qatt ta' 6.5% hija f'linja mal-medja tal-pajjiżi fil-klassifika A fil-waqt li ferm anqas mill-medja Ewropea. Fir-rapport intqal ukoll li żdied ix-xogħol b'mod partikolari għaliex in-nisa qegħdin jieħdu sehem fis-suq tax-xogħol. Kif jiġri dejjem Fitch ikkumentat dwar id-defiċit u din id-darba qalet li d-defiċit ta' Malta niżel għal 3% tal-meta s-sena ta' qabel kien 3.3%. Kummenti pożittivi wkoll dwar il-ftehim bejn il-kumpanija tal-Gvern Ċiniża u l-Malta. Fitch qalet li dan jista' jbiddel il-mod kif timxi l-Malta u nnotat kif ser jonqos id-dejn. Kienet pożittiva wkoll dwar id-deċiżjoni tal-Gvern li jraħħas it-tariffi tal-enerġija.